Il-bieraħ kien il-jum tal-allegazzjonijiet, il-lum huwa l-jum tal-provi. Eksosna l-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet fejn spjega kif infetħu proċeduri l-qorti biex jiddefendi lilu nnifsu, lill-martu u lill-familtu minn allegazzjonijiet giddieba. Fl-istess waqt stieden lill-kap tal-Oppożizzjoni għal dibattitu fuq ix-xandir nazzjonali. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet b'ton kalm imma deċiż il-Prim Ministru tenna li l-libelli l-infetħu saru b'talba li jinstemgħu b'urġenza biex il-verità toħroġ mill-iktar fis possibbli. Enfasizza wkoll il-piż tal-kap tal-Oppożizzjoni li ma jistax jallega biss. Il-kap tal-Oppożizzjoni għamel l-allegazzjonijiet tiegħu. Issa irid iwieġeb għalihom dawn l-allegazzjonijiet. Irid iwieġeb bil-provi. Jien informat li ftit tal-ħinilu l-kap tal-Oppożizzjoni għal li mhux xogħlu li jiġi bil-provi. Jien nemmen li mhux xogħlu li jitfattajn. Jekk għamel dawn l-allegazzjonijiet tiegħu, dmiru issa huwa li jġib il-provi li fuqu ibbaża ruħu. Il-Prim Ministru fakkar kif talab lill-Kummissarju tal-Pulizija biex tinfetaħ inkjesta permezz ta' maġistrat li jidher li nbdiet matul il-lejl. Innota wkoll l-istqarrija tal-bank in kwistjoni li ċaħat l-allegazzjonijiet kollha. Tenna li l-allegazzjonijiet jistgħu jkunu verifikati jew miċħuda mill-maġistrat inkwirenti li jkollu aċċess sħiħ. Dwar li jdut li xi dokumenti setgħu tqattaw, il-Prim Ministru kellu tweġiba ċara. Transfers bankarji ma jistgħux jitqattaw. Transfers bankarji huma dejjem reġistrati permezz ta' sistema internazzjonali, SWIFT u IBAN, li la tista' tikkanċellhom, la tista' tneħħihom għax qegħdin reġistrati internazzjonalment. U għalhekk naħseb illi huwa faċli ħafna li jkun ikkonfermat jekk kienx hemm dawn it-trasferimenti. Il-Prim Ministru rringrazzja wkoll lill-mijiet jekk mhux eluf li jesprimew solidarjetà miegħu u familtu f'dak li deskriva bħala attakk faħxi. Uħud minn dawn qal kienu membri parlamentari nazzjonalisti li disassoċjaw ruħhom mit-tmexxija tal-partit tagħhom stess. Tenna li jemmen f'politika differenti minn dik tal-kap tal-Oppożizzjoni u għal darb'oħra appella għas-serenità. Tenna li l-Gvern se jkompli jaħdem, se jibqa' pożittiv u reġa' appella għall-kalma mingħand kulħadd. Kap tal-Oppożizzjoni għandu partit maqsum u qed jipprova jsalva ġildu billi jdendel lill-marti u lill-uliedi. Jien dan bħala missier mhux ħanħallih jisir. Qed jipprova għax qata' qalbu mill-argumenti politiċi jidħol għal frame-ups u gideb mod konxju jew inkonxju ma nafx li permezz tagħhom qed ukoll jitfa fil-periklu il-qasam tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna. Fid-dawl ta' dawn l-allegazzjonijiet mingħajr ebda prova sfida lill-kap tal-Oppożizzjoni biex filgħaxija stess jiddiskutu fuq il-programm Xarabank. I'm available, nittama li huwa available, ħammorru quddiem il-poplu Malti Wawċi, I look him in the eye, u ngħidlu li qed jikdeb. U ngħidlu biex jipproduċi il-fatti. Il-bieraħ kienet il-ġurnata tal-allegazzjoni, illum il-ġurnata tal-provi. U jien ħanku qed ninsisti li ħadd ma jaqa' għal din il-bassezza ta' politika f'pajjiżna. Dan nagħmlu b'responsabilità, dan nagħmlu bħala Prim Ministru tal-pajjiż, dan nagħmlu mod sod, mod konvint.